L-għoli tal-ħajja, realtà li tħabbat wiċċa magħha il-maġġoranza tal-popolazzjoni Maltija. L-għoli tal-ħajja, realtà li qed jaffaċċjaw iż-żgħażagħ, l-anzjani, il-familji, il-ħaddiema u n-negozji Maltin u Għawċin. Realtà li mhux l-istess għal kulħadd. Ministru, lilek qiegħed jaffettwak l-għoli tal-ħajja? Inti lilek qed jaffettwak il-ġid komuni li ħalla dan il-gvern permezz tal-iktar budgets li qatt ma introduċew taxxi fil-pajjiż. Bħalma taf, inti kont ġurnalista bħalma kont jien, mistoqsijiet nagħmilhom jiena u mhux nipprezzek ma staqsejx mistoqsija lura. Lilek qiegħed aħna ngħixu f'pajjiż demokratiku, it-tweġiba tiegħi jekk ma ġobotx lilek. It-tweġiba tiegħi tkun indirizzata lejn dak li kontinwament qed jgħidu n-nies il-pubbliku ġenerali. Ħajja ta' Malta hija għolja ħafna. Mhux billi jgħidu l-ħajja raħset, il-ħajja għoliet mhux raħset. Soltu kmur tixxi oġġett ikun eżempju 75 cents, u ġitu euro. Iġbi kollox eżaġġi issa, dik li qed nara hekk. Qabel forsi kont iġġemma xi ħaġa hekk. Speċjalment l-ikel tal-annimali. Dejjem jola. Because the price in Malta regarding accommodation, food are increasing a lot. And despite the minimum salary is always the same, it makes even worse. Compared ma' b'snin ilu naħseb li l-għola tal-ħajja is quite an issue. Ħajja għolja. Alla ħares kelli l-kera, għax għannix il-pirmli, ma n-mensax, alla ħares kelli l-kera. Mediċini kellu dejjem trid tixtri, dejjem jonqos id-dar. Tasal il-kera, jasal id-daw, kollox jasal din ta' pensjoni. Alla volja jena waħdi, imma xorta ma servinix. Dej kull jum jolew l-affarijiet, kull jum jolew. Iktar l-affarijiet tal-ikelu. Mediċini, ikel, ħelu, l-obnatijiet, birra, kollox, ġelati, kollox olaw. Ma tantx isservini wis il-pensjoni. Bizbrix. Bizbrix. Bleżat. Bleżat. Ma ngħaddix bil-pensjoni. Kif jitgħaddi? Dawn il-kummenti tal-pubbliku in ġenerali huma xhieda ċara ta' sitwazzjoni li għaddejjin minna ħafna persuni, sitwazzjoni li l-gvern qed jibqa' għal kollox jinjora kif fil-fatt għamlet il-Ministru Ġulja Farrugia. Fil-għoli tal-ħajja mhux qed jaffettwak lilek. Dan il-gvern jibqa' impenjat ukoll li meta ikun dejjem qrib in-nies kif inhu dejjem jara li jindirizza l-affarijiet. Madana kollu jidher li affarijiet marbuta mal-għoli tal-ħajja mhux ser ikunu indirizzati mill-Gvern Laburista hija realtà li fl-aħħar snin rajna l-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi jolew brata maġla ħafna meta kkumparati mal-pagi tal-Maltin u l-Għawċin li budget wara l-ieħor qed jibqgħu jolew biss b'madwar euro jew żewġ euro. Minkejja sejħiet kostanti, il-Gvern Laburista għadu sissa ikaxkar saqajh biex jindirizza din ir-realtà. In-nies li titkellem magħhom qed jgħidulek li qed jaffettwhom? In-nies jgħidulna ħafna affarijiet. Kien Kutajjar, Net News.